L-assistent kummissarju Ramon Merċi arreżenja mill-pożizzjoni tiegħu fil-bord tal-FIAU jumejn biss wara li ġie ppubblikat ritratt tiegħu jattendi l-gender reveal party ta' Rozjen Kutajjar. F'rapport fit-Times of Malta ntqal li Merċi kien jifforma parti minn dan il-bord fisem il-korp tal-Pulizija. Intqal ukoll li l-assistent kummissarju ilu nieqes mix-xogħol tiegħu fil-korp dan hekk kif ilu fuq sick leave mill-25 ta' Marzu. Ir-ritratt ġie ppubblikat ftit jiem biss wara li l-ġurnalist Mark Miller riżvela ċett skandalużi bejn il-membru parlamentari Rozjen Kutajjar u l-akkużat primarju fil-qtil ta' Defni Caruana Galizia, Jorgen Fenek. Sorsi li tkellmu ma' Times of Malta żvelaw li f'dan l-aħħar snin ġew implementati diversi policies fil-kodiċi tal-etika tal-korp bil-għan li tissaħħaħ il-governanza tajba. Dan il-kodiċi ma jispeċifikax li l-membri tal-korp ma għandhomx jattendu festin personali ta' politiċi, iżda għandu jsir dan b'responsabilta u mingħajr preferenzi. Merċi ġie inkarigat bħala assistent kummissarju fl-2021. Din l-aħħar storja mill-qalba tal-korp tal-Pulizija komplet iżżid il-ferment li hemm bħalissa lejn it-tmexxija tal-korp. Ħafna għadhom ma jistgħux jifhmu kif Angelo Gaffa baqa' ma għamel xejn dwar il-fatti ġodda li ħarġu miċ-ċets li ġew ippubblikati l-ġimgħa li għaddiet, speċjalment l-influwenza qawwija li kellu n-negozjant Jorgen Fenek fuq deputat parlamentari, brigali u flus li għaddew lil Rozjen Kutajjar kif ammettiet stess dan meta kien diġà magħruf li Fenek hu s-sit ta' 17 Black.